Ovvijament ma nistax nitkellem għal kull żagħżugħ żagħżugħ ġewwa l-università, però mill-lider mill-avvenimenti li dejjem kellna anke matul is-sena l-oħra u dis-sena jidher li hemm interess kbir kemm għall-elezzjonijiet tal-MPs kif ukoll għal x'qed jagħmlu l-MPs ġewwa Brussell fisem ovvjament il-Maltin kollha. F'opinjoni tiegħi iż-żgħażagħ iva ser joħorġu jivvutaw. Malta fortunatament għandna anke turnout dejjem ħafna ħafna fl-elezzjonijiet u dan jotukoll ovvjament għaż-żgħażagħ. Però li tittara dak iktar hija r-raġuni għaliex joħorġu jivvutaw iż-żgħażagħ. Joħorġu jivvutaw għaliex verament interessati fil-Parlament Ewropew u fix-xogħol tiegħu, jew joħorġu jivvutaw għaliex imdorrin f'politika. F'kultura Maltija ta' aħmar blu aħdar u dak biss ikun il-motivazzjoni wara l-vot tagħhom. Għal daqstan naħseb il-punt importanti huwa l-għarfien. Għarfien sew dwar il-Parlament Ewropew, dwar xogħlu u sew ukoll dwar l-elezzjonijiet nifisha. Ma naħsibx li huwa rwol figurattiv, speċjalment meta jiġu diskussi ċertu policies u ċertu issues li ovvjament jinteressaw il-kulħadd. Mill-żgħażagħ u l-istudenti ma jinteressahomx biss l-istipendju li huwa ħafna drabi nisimgħu il-kandidati kellmu l-istudenti fuq l-istipendju. Ma l-istudenti jinteressahom mill-issues kollha. Aħna fih dan l-università għandna fil-dan il-KSU għandna l-Kumitat Politika Soċjali u fil-politika soċjali niddiskutu ħafna affarijiet kurrenti bħal pereżempju ġi diskussa l-kaċċa, fir-rebbija ġi diskussa ċ-ċittadinanza. Dawn kollha jinteressom l-istudenti minnhom. U aħna dak li nixtiequ ngħidu, nixtiequ nuru lill-kandidati li aħna mhux mill-istipendju biss jinteressana. Kull ma jiġu diskuss fil-Parlament Ewropew, kull ma jiġu diskuss fil-Parlament Malti, dawn kollu għad interess għall-istudenti kif ukoll għall-Maltin kollha. Naħseb li mhuwiex ir-rwol figurattiv biss, minkejja li forsi jista' jiderek minħabba forsi d-distanza li hemm bejn Malta u l-istituzzjonijiet Ewropej. Però jieħu deċiżjonijiet li ħallu effett fuq iż-żgħażagħ ta' kuljum bħal l-edukazzjoni, bħal xogħol, opportunitajiet internazzjonali, programmi bħal Erasmus u ħafna oħrajn. Aħna għandna ċertu events fil-pipeline u dalwaqt jiġu launched. Però f'dawn l-events aħna dejjem naraw li l-qofol tal-event ma jkunx l-MP jew il-kandidat, l-qofol tal-event ikun l-student. L-student ikollu l-opportunità li jitkellem mal-kandidati u jgħidlu x'qed jistenna jew x'ixtieq jara differenti jew jgħidlu ċertu punti fejn ma kienx hemm biżejjed communication. U hija opportunità wkoll għall-kandidat biex il-kandidat jista' jitkellem għall-student u jara mill-punt ta' vista ta' student forsi x'jista' tagħmel aħjar jew x'jista' fuq x'iex jista' jikkampanja u x'inhu l-pressing issue li qed idejqu l-student jew l-student jixtieq jara differenti. Fil-fatt diġà nidejna il-kampanja tagħna ser tkun kampanja mimlija dibattiti bejn il-kandidati u l-membri Ewroparlamentari. U se jkun hemm attivitajiet soċjali wkoll fejn wieħed jista' jsir jaf il-kandidati b'mod personali f'setting inqas formali. Ħajkunu discussion events imma on a casual note, ġifieri mhux ħankunu mhux għalfej kulħadd jilbes suit u noqogħdu nitkellmu fuq bażi artifiċjali, aħna rridu nitkellmu it-tnin nixtiequ li tkun casual.